tismawni qed nibda il-vlog f'ġurnata veru miżerabbli. Ħammur nibgħat il-vintage packages li jettilkom li pakkjajt il-bieraħ. Nizla għaxej xita. Jana għadġax ma ġibt umbrella. Għas nistan anticipa kemm ħatarawni qed nidel jisnirri da dal-ħodu għax vera għandinas. Il-għad veru tajt il-bieraħ u kelli n-movement. Għax-xogħol dal-ħodu u s-safetaħ il-ħanut li rrit nibadda u ġejt niġri malaj nibatom għalix min xtara msomma s-qasin għalli t-subbi s-sibatom malaj rax nix nilbsu għal-miliet id-dublet. Zom, ħani ċal fil-ħanut s-sakalibkom. Għara ħanut tal-karnival dan. U għaraw għawek għaw tradizjoni li iqazzu il-kulħadd bil-fireworks, New Year's u għek. U biħuħom. Ok, package set u għalix, so jiena meta mmur nagħmel affarijiet hekk sewwa nipprova nipprattika daqsxejn id-Dutch. U peress li tipo meta immur dal-postijiet ikun hemm min nisqabbli noqgħod nismagħhom x'jgħidu ħallina nitgħallem tipo kif jitgħallmu tfal hekk. U isni just I imitate. U għaliex meta nipprattika d-Dutch nitkellem bid-Dutch, irrid nitkellem b'high-pitched voice biex kont qed ngħid għax ma nafx għala mħlili l-istorieġ tal-mobile, irrid nara naqra x'inhu jieħod li l-ispazju. Anyways, jekk hawn xi Maltin oħra joqgħdu hawnhekk l-Olanda, ejdu li jekk titkellmux high pitch meta titkellmu bid-Dutch. Meta titkellmu bid-Dutch I mean, pereżempju tgħid dankjewel jew hekk ma tgħidix dankjewel, imma tgħid dankjewel kif jagħmlu huma hekk, ma nafx għala. Force of habit għax jagħmlu hekk huma u nipprova nimita biex tipo ma jaħsbunix barranija, fint biex ma jgħidulix go back to your country. Eta l-ura d-dar, madonna dal-flok naħseb ġalbistu, da vlogmas, ma nafx. Maħsur zawax, xsiltu minux. Imma ħanibruvaw datte, dan ġabituli nefeli mill-Greċa l-ħar darba li marret u s-set nibtħu. Herbal tea with cinnamon, clove and Greek saffron. U jena, as you all know, I love cinnamon. So, ħanibruvaw. Għax, mux ħanħu kafe, għax meta bazikament nafli taħdem il-kontra sewwa, imma meta nkun ħajjena u daqsxejn stress qed nipprova nevita l-kafe biex ma nkomplix I spike up my cortisol levels. So flok ħanieħdu te, I mean ma naħsibx li fih kafeina li għax da herbal naħseb, so ma fihx kafeina. Greek saffron. Ma saqat ma ħadd te tas-saffron. Oh my god, kemm mifuħ! Kemm inħobb! Mela. Tara dik hija il-pro li jkollok international friends. Taf kemm iġġib li affarijiet nefeli mill-Greċja u minn il-ħabibti li toqgħod il-Greċja kettila l-Maltija, tila ma nafx kif maħxinx inti toqgħod il-Greċja għax God bless li kell tagħhom, speċjalment il-ħelu. X'inhu isfar ħabba s-saffron? Nurikom. Fajtu għażżejjed dak. Ma x'issa mbagħad meta tneħħi tibek jinqas. Naw jonqos. Tubi vera ħjar użajt il-magg il-kbira x'jiena nħobb daqsxejn magg kbir te. Tgħidlu da. Għax orejtulkom da. Xkont elajt mill-YDB event għaw l-YDB, l-International Food Night li sajjajt l-kollegi ikel Malti. I cooked food for my colleagues and they survived. U għadna għatnu zajtu, tafxiex, nejju nizawħ. Għamil straġi naħseb. By the way, għetnuħu minn spaj u issa tindu għal minn spaj, għax għadni ma doqtix għax il-bira ħtajt l-Elejni. Li Elejni bilħaq għalt li veru tajba, Selejni xeffe, għalt li l-pastry veru ġitek tajba u crumbly, oh my god, jina l-ħin. Thank you, approved by a chef. Mħe veru, il-short crust pastry vera sirt nafna mela. Pastry in general, ek inħosni, I am getting better and better at it, għax ovvjament iktar ma tamela ta' spiss, iktar issir aħjar. So, I mean, biex etnejt li jena pro tal-ġini, daw, laġejjen, laġini. Laġini, una fija ġejjen tejda. Imma veru, qed jiġuni tajjeb, mhux vera anke tat-timpana, kemm tiġi tajba tat-timpana. Mhux xajta lesta ma. Mhux xajta lesta. Prova waqqani ċajt. Insomma, ħammur nieħu te u l-min spaj. Jgħid di ħajamlu. X'ħajamlu? So, 1st of January. Xiex? Jekk tagħti l-liċenzja jgħidu kemm istelef fis-sena. Ejja rajta. Imma Ma ma tkunx tista' ssir, ta' jiena niftakara kienet għal kulħadd anke għall-anzjani. Tajjeb. Issa mluha sa 30. Sa 30 sena biss. Estra? Naseb biex ma jabbużawx u ma jisuqx l-anzjani. Insomma ħankompli. Il-ħin biex niftaħ din. Illum huwa
19 illi ma niftaħu fuq il-kamera, imma il-dalodu kill tlejtin u kollox il-biraħ ma kellix għax ma kellix għaftit wara il-party għax kellna ħelu u l-lum rġanna siġra tal-milied. L-lum qed nħossu isa l-aħħar ġurnata tal-iskola. Meta suppost ikollok il-lessons fil-għodu ma teachers jikkanċellawhom kollha. Meta teachers jikkanċellaw il-lessons minn flok ġust tagħmel ġurnata party jekk fil-klassi hekk qed inħossni llum vera għandi ġabtit u vera għandi nas. U lejla konna tippjanaw noħorġu mmorru ċ-ċentru għax għadhom ma morniex il-Christmas market taċ-ċentru. U qed naħseb jekk wara x-xogħol nieħu x'sjaneb għax qed inħossajnejha vera tqal. Dal-lejl naħseb irqatt 6 sigħat biss u peress li qed nagħmel ġimgħa sħiħa ma ġġet norqod, it's really catching up with me. Imma għada ħanibqa' rieqda żgur għax għadha s-sibt irridu natfu ġifieri fil-għodu qabel ma nitilqu. Peress li l-ħadd ħansifru għax fil-għaxija ħanmorru Rotterdam. So u probably għandi feeling ħaspiċċa nipakjeda fil-għodu għax m'għandix saħħa nibqa' kollu. Ħanaqta'. Hello, back fil-kċina. So, bħalissa is-6 u ftit u għadu kif ħarġ il-video. U ħanibda insajjar għallum. By insajjar I mean, ovvjament, leftovers tal-party. Dawa, insomma, baqa niktar, baqa 6 burgers oħra fil-friza, baqa xi qassatata arancini u hekk li kienu misjurin imma tfajnihom fil-friza għax ma kellihomx. Ovvjament ma kienux imsaħnin it-tieni darba sewwa qabel ma friżajnihom. U issa ħansaħħan il-burgers, ħanħudu nofshom il-lejla milli hemm. U baqgħu wkoll salsa tat-timpana għax kont għamilt beġ kbira x'jiena meta nagħmel salsa bil-laħam hekk tip ta' bolognese nħobb nagħmel ammont kbir ħalli naqbad nifriżha ħalli mbagħad ikolli inqas x'insajjer id-darba ta' wara. U issa dawk il-burgers, it-timpana u hekk li baqa' u salsa nużawhom għal meta niġu lura minn Malta ħalli ovvjament peress li naslu on Sunday mhux ħajkolli ċans immur nixtri dakinhar stess għax ovvjament tagħmel unpacking. Trid u taħsel il-ħwejjeġ li tkun tellajt miegħek insomma. So flok ikonna l-affarijiet friżati. U literalment inkunu ħlejna kollox, jiġifieri mhux talli għamilna ġimagħtejn iklu leftovers talli anke wara niġu minn Malta. Dal-party sewa xi ħaġa għax m'għadu f'dak l-ammont ta' xogħol kollu. Għall-anqas nisaħħa xi ħaġa. U by the way, wara x-xogħol mort norqod, ma tantx jisni rqatt ta' ma nafx kif tispjega meta isek mhux tkun aware, tkun isek qed taħseb imma rieqed fl-istess ħin, taf x'jiġifieri? You know what I mean, jekk tkun rieqed imma lef fl-istess ħin. So mhux jisni l-istraħajt daqshekk, imma x'kont sejjer mar? Lesti. Id-darba mhux ħajkollhom toothpicks fuqhom għax mimx għalfej, sa jkunu messy to eat, ikunu messy to eat. Għanara. Tara, the content just provides itself, jena għek. Xizzik. Aħliflek li leta. Insomma, jieħsiltu. Jien ma missejtux. Xizzik. Sandek ma bjinqasu. It's okay. X'dawn is-set. It's okay, għanna jħu. Hello, ħirġna u rġajt nilbes istess scarf tal-weekend li għadda, ma dil-scarf peress li ħamra zmiena. U vera bart. Ġeħni ċentru msamma ħamur il-Christmas market tawek, għax kifettilkom għadna qasmorna u s-sanara ġakonna morna da żmien. U jiswaw xaħġa fil-ċentru, ġet nismaw il-mużika. Is-sanara kont ġejt ukoll nagħmel ice skating jekk tiftakru, kienet naħseb it-tieni darba f'ħajti li għamilt ice skating. Imma Ejja, lek naraw in-nies, għal is-sena oħra. Jista' jkun. Imma dis-sena ma naħsibx li ħa nagħmilha għax m'għandix moment nagħmilha u Daniel ma jridx jagħmilha xi bżar jweġġa. Apparti l-weekend li għadda meta ħabad subaħi msammad u inġerd. Issa mmad nipprova saqsi l-oħti forsi mmorru f'daqqa il-belt għax is-sena oħra suppost morna ma kienu fully booked l-slot, so forsi nibbukjaw ta' Fairyland għax oħti tixtieq tagħmilha minn għalija wkoll so se naraw. Imħellum 7 degrees bħalissa u libsa
3 layers għax ġakketta ma tantx issaħħan il-coat tal-leather kif qedtilkom. Ma m'għandix coat pulita, so it had to do. U qed nilbes leather fuq leather ma nafxux fashion sin imma oh well. Fashion sin. Basta, għalli xaġġib tixkju stabel. Mux minnaw? Katedral? Ejja xemmi saħna ġara. Ja. Aħra dal-braet. Grazzi. Jena dejjem jena ġod. Tista' żommu. Vera għamluħ sabiħ. Dal-missieri jħobbu dal-bar. Ramparti għaw. Kamilna ma niġu ċentru. Jaf nieħdu olibolen. Kont ħanaq biżam ma thinking about this summer ma tgħid mhux hawn sob. U kull ma ħadd darba dis-sena olibolen. Ġifieri apparti is-sajf meta kien hawn il-daw il-fun park. Katedrali Knowledge Glory. Kawan sabiħ. Kullim kien imżejjen. Xi pjaċir. Ara l-Ferris wheel. Kemm kien tajjeb rodeo. Ija ħafna. Meta għall-anniversary ġejna rodeo. U veru kien tajjeb. Ħafna kien tajjeb. Ħadna laħam. Jiena ħadd jiex ħadd. L-Arġentinjen le. Le, inti ħadd. Nisejx ħadd. Mux ribaj ħadd jiena. Sirloin. Sirloin, hija sirloin kienet tajba. U to be fair, ma tantx kien għali den meta bdejt ngħid il-min qed Ġanluka, għalilna normali kien. Imma kellna ħadna l-starter il-laħam ta' 150 grams kienet xi 30 le. Not bad for Netherlands. Ngħidx li żejnu daqshekk dis-sena. Ija silent disco kif kelli x-xogħol il-bieraħ. Il-bieraħ ix-xogħol hekk kien hemm silent disco. Okej, skoprejna għaw festival fiċ-ċentru. Illa waraw il-faċċata. Okej, fimna qed jiġbru għal xi ħaġa mhux festival. Naħseb tipo l-istrina hekk. U r-rexram jiġbru 4 miljon. Għarax ġej. Madof, kemm sirt ħażina f'din l-logħba. Ma nafux x'inhi di, imma ħanippruvawa. Tidher diffiċli, qed iddum imma ta' bil-ħin di qed iddum ħafna. Mela. Qas waħda. La kemm inti ħażin, basta. Qabeġ qasġ waħda ma' min. Olla. La kemm ġibt ftit. Inti provajt tqila, Le konna fla tkun tqila. Għax jgħodi aktar. Araw Pac-Man kemm tajba daqs x'pjastra. Nagħmlu di ejja. Di jew le ma taġbokx. Nagħmlu di? Ejja nagħmlu di. Oh my god. Come on dinners for a change. Għadni kif neditja l-voice over tal-reel ta' għada bħalissa il-11. Bazzikament wara il-market insomma li għadna fih ġejna hawnhekk u bdejt neditja u Daniel ġest għadda xej fuq s-sufan. U ħamur naħsel għax ħsilt għax jiena t-tip ta' persuna li nħobb nħasel eżatt qabel ma nidħol fis-sodda ma nafx intom x'bħali imma jiena nobgħod noħroġ nħasel biex noħroġ mbagħad nerġa' niġi unbiddel u mur fis-sodda nkun nadifa għal ġas-sodda. Jisa għamur naħsel u bat niġi nlesti neditja r-reel għaliex għamilt il-voice over issa ġast irrid nitfa' il-videos fuqu u sadan it-tant il-laptop ħajamel reboot għax apparentament għandu xi update so għamur naħsel u nħalli għaddej fil-background. Għandu fandi
l-ħwejx minn xurina u dejjem ninsa u nispera li ma kellix l-underwear either, għax darba ġrali u kelli niblerja. Never mind, ma nistax nurjomkom. Imma għandi l-ħwejjeġ fuq is-sufan li qed naħseb nieħu għada, iddeċidejt li llum m'għandix ċans nippakja, so ħajkolli nippakja għada fil-ħodu, imma l-ħaqt ħriġt li qed naħseb li nieħu biex imbagħad noqgħod nippruvhom flimkien u nara li mħanażel. Ngħidilkom il-verità, missni għamilt load xugamani imma dawn għadhom ma nixfux. So issa nagħmlu għada u ma jimpurtax ikollna nitfuha jew il-ħadd fil-ħodu jew lista nħalluhom u mbagħad nitfuhom meta niġu. It's okay. U infatti rrid nibgħat in-neighbor tiegħi wkoll għax rid jiġi isaqqili il-pjanti għax is-sena l-oħra mituli ġimagħtejn Malta. U it's okay, I mean jekk jarahom hawn ma jkun mhux ħatkun taqad-dinja. Jew nkella ħalluhom fil-bedroom u nsakru l-bedroom ħalli ma jarahomx. Somehow naħsel xi jgħid.